Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ir-rebbiegħa, is-sajf, il-ħarifa, x-xitwa. F'sena hemm 4 staġuni. Inti liema minn dawn l-istaġuni huwa l-favorit tiegħek? Hawn min jippreferi l-kesħa u hawn min jippreferi sħana. Iżda d-dinja ma tkunx dik li kieku jkollna staġun wieħed biss. Kull staġun huwa importanti u kull wieħed għandu funzjoni differenti. Ngħidu aħna jekk nieħdu x-xogħol tal-bidwi. Jekk fis-sena ma tagħmel xita, l-għalqa tal-bidwi tkun nixfa u bekk ma jikbirx ħafna frott u ħaxix. Mill-banda l-oħra, jekk tagħmel ħafna xita, din tista' tagħmel ħafna ħsara fl-għelieqi. Biex ikabru ħafna frott u ħaxix, il-bdiewa jrid ikollhom ammont ta' xita u sħana biżżejjed. Qed tifhmu kemm kull staġun huwa importanti? Ejja nilagħbu logħba. Żiżi se tafas din il-buttuna u se turina żewġ staġuni oħra. Jien u int irridu naqtaw lim staġun qed turina Żiżi. Qafas il-buttuna Żiżi jekk jogħġbok. Ara, kemm jidher oranġa t-temp, mimli weraq nexfin u buffuri tar-riħ. Liema staġun taħsbu li hu dan? Proset, dan hu l-istaġun tal-ħarifa. Għana tarfuħx dan l-istaġun, żmien il-kesħa, ħwejjeġ ħoxnin u barra minn Malta ikun żmien il-borra u l-borrinu wkoll. Araftuh? Daku, din l-istampa hija dwar l-istaġun tax-xitwa, l-istaġun li fih niċċelebraw il-miliet. Kontu tafu l-istaġuni jinbidlu minħabba li d-dinja ddur madwar ix-xemx? Waqt li d-dinja ddur, mhux kull parti tad-dinja jkollha l-istess ammont ta' sħana ġejja mix-xemx. Din hija raġuni għalfejn meta Malta jkun is-sajf, f'partijiet li qegħdin fin-naħa l-oħra tad-dinja tagħna, bħal ngħidu aħna l-Awstralja, jkun ix-xitwa. F'Malta tkun ħafna sħana u fl-Awstralja jkun ħafna bart. Kull staġun idum bejn wieħed u ieħor, 3 xhur. Nispiċċaw is-sena bix-xahar ta' Diċembru. F'dan ix-xahar jibda l-istaġun tax-xitwa u nibdew sena ġdida bl-istess staġun. F'Marzu mbagħad tibda r-rebbiegħa, f'Ġunju jibda s-sajf u f'Settembru tibda l-ħarifa. Tidux nilagħbu logħba flimkien. Ħanurikom stampa u wara taqtaw x'liema staġun tirrappreżenta. Tlaqna. X'qed taraw? Il-baħar, ir-ramel u t-tifel jiekol ġelat. Liema staġun taħsbu li hu? Ekku, is-sajf. Donnu qed jaqbadni ftit ġelat. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.